Żgur li din mhijiex business as usual imma huwa mument fejn kulħadd jinħtieġ li jiġi flimkien u kulħadd b'umiltà jifhem illi waħdu ma jistax isolvi din is-sitwazzjoni. Hekk sostna l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech wara laqgħa tal-Grupp Parlamentari fid-Dar Ċentrali l-4 filgħaxija wara li ġie mħabbar il-Gvern Malti tqiegħed fuq il-Grey List tal-Financial Action Task Force. F'intervista waqt il-programm Dritt tal-Punt fuq Net Television, Bernard Grech saħaq illi f'dan il-mument il-poplu Malti wawċi flimkien ma' diversi setturi u negozji għandu bżonn lil min jiggwidah u jnissillu tama wara illi llum ġarrab deċiżjoni illi taffetwa l-pajjiżna. Fil-waqt illi għal darb'oħra b'umiltà stieden lill-Gvern sabiex verament jingħaqad mal-Oppożizzjoni bilan illi jisem pajjiżna jerġa' jkun fejn verament jixraqlu fl-iqsar żmien possibbli. Fil-waqt illi saħaq illi din hija sitwazzjoni bla ebda preċedent illi qatt ma kellna għalfejn ninkwetaw biex naslu f'din is-sitwazzjoni wa saħaq illi l-Gvern Malti spiċċa fuq il-Grey List għaliex l-FATF mhux qed tafdaħ u insista li llum għandna bżonn nifhmu li għandna problema waħda li rridu nindirizzaw fl-immedjat. Huwa tajjeb huwa ta' pjaċir għalija imma iktar ta' sodisfazzjon għal pajjiżi illi diġà imsieħba soċjali qegħdin jaraw li din hija t-triq il quddiem. Mhux li nippruvaw ngħidu li ma ġara xejn, mhux li nippruvaw ngħidu illi business as usual, imma li nifhmu li llum għandna problema u din il-problema rridu nindirizzawha u nsolvuha mill-aktar fis possibbli. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista insista li huwa jinsab fiduċjuż li b'ħidma maquda fuq livell nazzjonali flimkien mal-esperti u l-qbija tal-poplu din l-isfida nistgħu nelbuha kif elibna sfidi oħrajn fil-passat. U aħna konvinti li flimkien iva għandna obbligu u kapaċi wkoll nagħtu it-triq il-quddiem għal pajjiżna. Bernard Grech saħaq li jrid li jkun hemm ir-rieda politika li fejn hemm bżonn jittieħdu l-passi jibsin jittieħdu għaliex mal-ħażin se jkun qed jibqa' jeħel it-tajjeb.